sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now I'm found. Was blind, but now I see. Luqa 4 u nibdew minn vers 14. Hawnhekk wara li wara Ġesu irritorna mid-deżert wara kien ġarra mix-xitan, u mbagħad vers 14 naqraw. U Ġesu fis-seta tal-Ispiritu reġa' ġie l-Galilija. U hemm ħarġet ħbaru ma' dik in-naħa kollha. U kien jgħallem fis-sinagogi tagħhom infaħħar minn kulħadd. U ġie Nażaret fejn kien mrobbi, u kif kienet id-drawa tiegħu daħal fis-sinagoga nhar ta' Sibt u qam bix-xahar. U nawlulu l-ktieb tal-profeta Iżajija. U xi fetaħ il-ktieb sab fejn hu miktub. L-Ispiritu tal-Mulej fuq ilha li xu dilitni biex inxandar l-Evanġelju lill-foqra, bad biex infeq il-dawk ta' qalbu maqsuma, biex nħabbar il-ħelsien lill-imjasrin u nagħti d-dawl lill-omja, biex neħles il-maqsin biex inxandar is-sena mill-qwa mill-Mulej. Ġesu b'mod dirett u mingħajr ħabib għallhom jien huwa l-Messija. Jien huwa l-unzjonat tal-Alla għaliex ara sitta mill-profeta Iżajja fejn din hija sitta messjanika. Ġesu wara l-ktieb u taħ lura lill-qaddej u qad bil-qiegħda. U għajnejn kulħadd għajnejn dawk kollha li kienu fis-sinagog kienu imwaħħlin fih. Beda jgħidilhom illum seħħet din l-iskrittura fid-nejkom. Taraw li dak li kiteb Iżajja 700 sena qabel, Ġesu għalilhom seħħ illum il-weda tagħna li kien jibgħat il-Salvatur hawn qiegħed fosthom. U l-kol ta' xhieda u staġbu bil-kliem ta' ħlewwa li ħarġ minn fuq. U qalu, hemm mhux bin Ġużepp, u qalilhom tassew intom tgħiduli tal-qawl, tabib, fejjaq li jekk innifsek. Kull ma smajna li għamilt f'Kafarnawm għamlu hawn ukoll f'pajjiżek. U qal ngħidilkom is-sewwa, ebda profeta mhu minquh f'pajjiżu. Naqrajdu għaliex illum se kellimkom dwar Ġesu il-profeta. Ġesu il-profeta. U għaket jgħid li għalkemm qal bidu kienu entużjasti dwaru u kien milquh minn kulħadd ma damux ma rrealizzaw li l-messaġġ li kellu għalihom kien messaġġ rivoluzzjonarju li għalilhom l-ewwel ħaġa mhux il-ġentili intom għandkom bżonn tintu. U allura għalilhom ebda profeta mhu milquh f'pajjiżu. Ġesu mill-bidu minn twelidu kien magħruf bħala sultan u infatti il-maġi mill-Lvant marru biċċuh u saqsewa fejn hu dak li twieled sultan tal-lum. U kien magħruf bħala s-sultan ta' Iżrael. Natanjel jgħidlu ċaru tont, Rabbi int il-liben tagħna, int is-sultan ta' Iżrael. Però aktar ħaġa li kien magħruf bħala il-profeta. Il-profeta. Dak li kien qed iwassal messaġġ minn għand Alla. Profeta, infatti huwa wieħed li Alla jinkarikah jew qabdu biex jitkellem f'ismu. Alla jagħtih kliemu, jagħtih il-messaġġ u l-profeta xogħlu huwa li jgħaddih lin-nies. Jgħaddi dak il-messaġġ lin-nies. U allura il-Vanġeli huma jagħtu testimonjanza qawwija. Ma anke n-nies li iltaqgħu miegħu semgħuh kellhom din il-konvinzjoni li Ġesu huwa il-profeta. Pereżempju f'Mark 6 naqraw illi oħrajn kienu qed jgħidu huwa Elija u oħrajn qalu hu profeta jew bħal wieħed mill-profeti. Imma li ċertament kellu dik l-awtorità li tkellem fi semata. Anke nies bħal Nikodemu li
għal-inqas dakinhar kien għadu mhuwiex bniedem salvat, kellu rasu fuq biżżejjed biex jirrealizza illi Ġesu bil-mirakli li kien qed jagħmel, kien qed jagħti prova konvinċenti il-ju kien qiegħed ikellem lin-nies għal-Alla. Kien qed iwassal il-messaġġ mingħand Alla għandna. U l-Knisja bil-krija mill-bidunet għarfittu bħala dak il-profeta li dwaru Mosè. Mosè huwa ċertament il-profeta kbir fit-Testament il-Qadim. Kiteb l-ewwel 5 qodba kien dak li Alla bagħtu biex jifdil il-poplu luri mill-Eġittu. U Mosè nnifsu darba qalilhom Alla taqajmilkom profeta akbar minni. Akbar minni. U naraw li Pietru infatti fil-bidu tal-Knisja jgħid ċaru tont li dik il-profezija ta' Mosè li Alla kellu jqajjem profeta akbar minnu seħħet f'Ġesu. Għand 3 vers 20 jgħidilna illi jibgħat lil Ġesu Kristu li kien mxandar lilkom minn qabel li s-sema għandu jilqgħu. Mela Ġesu żarna miet qabel u jittala lura fis-Smewwiet u għadu fis-Smewwiet, is-Smewwiet għandu jilqgħu sa żmien it-tiġdid ta' kollox. Prattikament saħħa tad-dinja, meta Ġesu mbagħad jerġa' jiġi biex jagħmel ħadd u joħloq Smewwiet ġodda u għal ġdida. Pietru dak qed jgħid, is-Smewwiet għandu jilqgħu sa żmien it-tiġdid ta' kollox li Alla qal f'hom il-profeti qaddisa kollha, Alla kellu din linja ta' profet matul il-ġenerazzjonijiet. Alla kellem lill-poplu luri. Kellimhom bil-profeti, kellimhom b'diversi modi, b'ħafna manjieri, imma l-aħħar issa kellimna bil-Biblu li jagħmlu l-werriet ta' kollox. U Pietru qiegħed jenfasizza issa illi dak li Alla kellu jgħidilna issa laħaq il-quċċata tiegħu. Fil-miġġa ta' Ġesu, tajjeb, Alla dak li tkellem dwaru bil-profeti tiegħu mindu bdiet id-dinja għax Mosè tassew qal lil-missirijiet ilmu li Alla tagħkom għajmilkom profeta minn ħudkom, il-profeta ludi bħalkom il-lud. Isimgħuh f'kull ma jgħidulkom. U għad jiġri l-kull ruħ ma tismax minn dak il-profeta, għad inqered minn fost il-poplu. Huwa profeta li ħajkollu l-aħħar kelma minn għand Alla, il-kelma finali minn għand Alla. La darba Alla kellimna bibnu ma nistgħux nippretendu issa rivelazzjoni ġodda jew aktar milli Alla. Dak li Alla kellu jikkomunika għaddihulna permezz ta' Sidna Ġesu Kristu. Allura Ġesu matul il-ministeru tiegħu naraw attwalment iwettaq dan ix-xogħol ta' profeta. Jgħallem u ineħħi d-dalma tal-ignoranza minħabba minn fost in-nies. Jgħallimhom, ikompli jgħallimhom, jagħti prova li t-tagħlim tiegħu huwa mingħand Alla permezz tal-mirakli tiegħu. U jkollna neżaminaw l-erba' evanġeli li għandna prattikament miġbura l-ħajja ta' Ġesu Kristu, nara kif Ġesu wettaq dan il-rwol jew dan l-inkarigu ta' profeta, ta' kelliem mingħand Alla. Hemm diversi karatteristiċi. U l-ewwel waħda li nixtieq insemmi hija kif Kristu kien bniedem tal-Ispirtu u l-kelma. L-Ispirtu Santu kellu ħanidwek ħakma, kellu kontroll fuq Ġesu. U l-istess ħaġa il-kelma Alla, il-Biblja, ukoll kellha ħakma fuq. Dan huwa profeta, ġifi fis-sens illi il-profeta irid iwettaq ix-xogħol skont kif jgħidu Alla, u bil-qawwa li jagħtih Alla. Mattew 21 vers 42 jgħidilna illi Ġesu għalilhom u mhux ma kienx l-ewwel okkażjoni din imma f'okkażjoni differenti meta n-nies kienu jistaqsuh mistoqsija jew kwistjoni għajmulu kwistjoni Ġesu kemm il-darba kien jirriżolvi l-kwistjoni billi jgħidilhom intom kif tifhmu l-Iskrittura? Kif tifhmu l-Iskrittura?
Ġesu għallilhom qatt ma qrajtu fl-iskrittura il-ġebla li ma ridux il-bennejja saret ras il-għareb dan huwa emi lil-murej u għatħlaġi f'għajnejna. Ġesu kienu għadhom qegħdin sa dakinhar jiddubitaw huwiex vera l-Messija jew le. Ġesu għallilhom qatt ma qrajtu għadin fl-iskrittura. Għalih l-iskrittura kienet final. Dak li dak l-iskrittura hija bonfatt. Ftit wara fl-istess Vanġelu naqraw ukoll illi lil-Sadduċej akkużhom illi huma żbaljati. Ma kinux jemmnu fil-qawm bil-mewt fl-aħħar jum, u Ġesu wieġbu qalilhom qegħdin tiżbaljaw għax ma tafux l-iskrittura u lanqas il-qawwa Alla. Ġesu ma ġiex messaġġ differenti jew kontradittorju għall-Bibbja ta' żmienu li kienet it-Testament il-Ħadim. Ma kull darba kien jenfasizza xejn fl-istruttura. Għax dak huwa li jkoll u jorbot. Luqa 4 mbagħad naraw kien mhux biss l-istruttura, ma Ġesu kien motivat, kien qawwi, kien jopera bil-qawwa tal-Ispiritu Santu. U din importanti li kemm il-Bibbja imqazza kif ukoll l-Ispiritu Santu li hemm jammar fina flimkien imexxuna fit-triq tajba. Il-Bibbja weħidha tista' tismagħha ma tħalli ebda effett fuq. Il-Bibbja infissra u mwassla lilna permezz tal-Ispiritu Santu. Ġesu huwa dak il-profeta illi l-Ispiritu Santu kien fuq. Kien fuq. Luqa 4 u vers 1 jgħidilna. Ġesu billi kien mimli bl-Ispiritu Santu reġa' lura mill-Ġurdan u kien meħu mill-Ispiritu fid-deżert. Anke biex ikun imġarra bix-xitan, biex ikun ittestjat kien l-Ispiritu Santu li ħadu fid-deżert. Naraw kif l-Ispiritu Santu mexxih f'kull ħaġa, f'kull dettall, hekk li mbagħad meta reġa' ġie lura man-nies daħal fis-sinagoga u ara il-profeta Iżajja is-silta li tibda l-Ispiritu tal-Mulej huwa fuqi. Ġesu li qed fostna bħala profeta l-Ispiritu Santu, l-unzjoni tal-Ispiritu Santu biex attwalment iwettaq il-missjoni tiegħu. Dik kienet l-impressjoni li kellhom in-nies dwar Ġesu Kristu li kien bniedem setan fil-kelma u fl-emin. Fil-kelma l-awtorità ta' kelmtu. Darba meta l-assisa marru biex jarrestawh, reġgħu marru lura għand il-Farizej bdejhom vojta, u għalulu ma arrestajtux, u għalulu ħadd ma tkellem bħal jitkellem tal-bniedem. L-awtorità ta' kliemu kienet xi ħaġa tremenda. U d-disċipli tiegħu fehmu għadi, pereżempju Kleofa u Sieru, meta Ġesu għallilhom isma' x'ġara allura f'Ġerusalem. U dawn weġbuh fuq Ġesu ta' Nażaret li kien profeta setan fl-Emil u fil-kelma quddiem Alla u l-poplu kollu. Anke dawk illi m'emmnux fih u rraftawh xorta waħda kienu beżanin minnu. Għajfa wieħed minnhom il-Perċimes ta' paril l-sħab għallilhom isma' jaqblimna l-bniedem wieħed imut għall-poplu ma jintilfx il-poplu kollu. Għax kienu jafu li Ġesu kien qiegħed jiġbor għal warajh kotra kbira tan-nies. In-nies kellhom din il-konvinzjoni li Ġesu huwa ta' bilħaq profeta. U Ġesu meta mbagħad kompla biex ifissrilhom lil Kleofa u Sieru. Beda minn Mose u l-profeti kollha ifissrilhom fuq il-ħwejjeġ, ifisshom dak il-ħwejjeġ li fl-iskrittura kollha hemm fuq. Mela Ġesu mhux talli approva l-iskrittura, mhux talli għallem l-iskrittura, imma wera wkoll l-iskrittura hija ktieb dwar. Dwaru bħala l-profeta finali u l-akbar profeta illi bih Alla kellimna. Fil-Ġwanni 3 vers 34 għandna miktub hekk li dak li Alla bagħtu jitkellem il-kliem tagħna, x'qed jitkellem dwar il-nies. Dak li Alla bagħtu jitkellem il-kliem tagħna għax Alla ma jagħtihx l-ispirtu bil-kejl.
Ġesu kien moni bil-milja tal-Ispiritu Santu biex attwalment ikellimna minant Alla. Dan huwa il-profeta li llum il-ġurnata għandna bżonn il-predikaturi tagħna, il-pastors fil-Knisja, l-Evangelisti li jkunu jixbħu Ġesu tas-sens. Bniedem mimli bl-Ispiritu Santu u bniedem li għandu konvinzjoni qawwija daqs is-sam illi kull ma fl-Iskrittura għandu jkun mgħallem, emnut u obtut. Ma dik l-ewwel ħaġa, Ġesu kien bniedem tal-Ispiritu u tal-kelma. Ġesu wkoll naraw kif mantna komunjoni intima magħha. Il-profeta la darba jitkellem fi sem Alla, irid ikun qrib Alla. Irid ikollu widden miftuħa għal kliem tagħna, għar-rieda tagħna. U dan hu propjament illi naraw il-Ġesu. Ġesu illi regolarment kien ifittex il-Alla fit-tant, pereżempju. Luqa 5 vers 16 jgħidilna li mar fid-deżert u hemmhekk qatt jitlob komunjoni regolari man-nissier. Ma jistax titkellem fi sem Alla meta inti mbiegħed minn Alla, meta Alla ma tafux intimament. Ġesu ċertament kellu din il-relazzjoni qawwija, regolari ma' Alla. Tantu hekk li anke fid-del tas-salib meta kien wasal biex imut. U kien jaf li l-ħbieb, l-eżiż, ix-xibli u apostli tiegħu. Kienu ħajdilquh, kienu ħajabbandunaw, ħallu ħadd. Però għandu kif tkellem Ġesu fi Ġwana 16, vers 30. Ara s-sija waslet, iva s-saġġiet illi tixterdu l-koll, kull wieħed għal rasu u lili se tħalluni waħdi. Imma minix waħdi. Għax il-missieru miegħi. Dan huwa l-profeta vera, illi tant huwa qrib ma' Alla, tant għandu il-ħsieb ta' Alla fih, illi anke f'dik is-sija tat-tlam, f'dik is-sija tal-prova meta Ġesu qiegħed lejlit il-passjoni tiegħu. U jaf li ħajkun abbandunat minn kulħadd, jgħid il-missier però xorta waħda u Ġesu kien it-tip ta' bniedem li għalih l-iktar ħaġa importanti kien li jagħmel ir-rieda tagħna u li xandar ukoll ir-rieda tagħna. Il-profeta intom tafu daqsi li profeta għandu wkoll il-kapaċità li jgħidilna se jiġri fil-futur. Għaliex? Alla li huwa omniscienti, Alla li jaf kollox. Passat, preżent, futur, faċilment jgħidilna. X'ġara fil-bidu, appuntu, għalilna fil-Ġenesi kapitlu 1. Li Alla fil-bidu ħalaq is-sema u l-ard. Ħadd ma kien hemm, Alla għalilna x'ġara fil-passat. Meta ma kienx possibbli għalina li nindovinaw jew naqtaw x'ġara. Jew kif kollox sar eżistenti. Dik waħda. Illi x'qed jiġri bħalissa il-qagħda spiritwali tagħna, Alla wkoll kapaċi jindirizza. Imma aktar ħaġa diffiċli ovvjament, mill-punto di vista tagħna bħala bnedmin, impossibbli nkunu nafu l-futur. Imma Alla huwa faċilissimo illi jaf x'se jiġri. Infatti hemm ħafna profeziji matul l-Iskrittura, imma anke fuq fond Ġesu Kristu. Bħala l-profeta ta' naraw kemm il-darba Ġesu bassar x'se jiġri fil-futur. Bassar il-mewt tiegħu, kif se tkun. Se jiġri wara 3 ijiem li jmut, jerġa' jqum, profezija tremenda, Ġesu rabat il-ġenwinità tal-ministeru tiegħu ma' dik il-profezija. Li kieku Ġesu ma miet imbagħad ma xutax kien jiskredita kull ma għallem kull ma qal. Ġesu jitkellem dwar l-irda ta' Ġerusalem li kellha sseħħ 40 sena wara, dwar l-avvenimenti li għandhom jiġru qabel id-din imġa tiegħu meta jerġa' jiġi fl-aħħar tad-dinja. Diversi okkażjonijiet fejn Ġesu żvelalna u riena x'hemm merfuħ, x'hemm pjanat fil-snin, anke fis-sekli jista' jkun illi ġejjin. Ġesu għal darb'oħra jurina li huwa profeta mibgħut minn Alla. Kif konkom taqraw t-tesmed il-qadim tiltaqgħu diversi profeti Iżajja, Ġeremija, Eżekjel, Daniel. Profeta ħafna drabi
Alla kien qabdu jagħmel affarijiet strambi. Affarijiet strambi. Per eżempju, il-Ħosea Alla qalu biex jiżżewġ prostituta. Stramba. Ma Alla kellu skop biex bħalma Ħosea ħab lil martu li kienet infidila leħ, Alla għamilha bħala parabola ħajja illi Alla xorta waħda iħobb lil-nies u avolja telquh. U Alla kien baqa' jfittixhom u baqa' jinnamra magħhom sakemm raġa' rebahom lura. Meta Eżekjel tela fil-martu miditlu, Alla qalu tibkiex, tagħmilx il-vistu għalija. Stramba. Imma kien hemm tifsira simbolika kull darba. Iżħajja darba Alla qallu biex joqgħod armin għal diversijien. Azzjonijiet strambi biex bihom Alla jgħaddilna messaġġ ta' komfort, messaġġ ta' ġudizzju. Ġesu wkoll għamel dawn l-azzjonijiet simboliċi. Bħal meta mhux normali tkellem siġġi roxvera. Ma Ġesu darba kellem tina u għalilla ħadd iżjed ma jiekol frott minni. U l-għada it-tina sabuha nixfa sal-eru tagħha. Huwa ġest simboliku ta' ġudizzju fuq il-poplu ludi li kien prattikament ġaħat il-Ġesu bħala il-Messija tiegħu. Però nasabina l-azzjoni simbolika tremenda li Ġesu għamel fil-bidu u fl-aħħar ta' ministeru tiegħu. Kien azzjoni li rrepetija kien meta daħal fit-tempju tagħna. U t-tempju meta nbena u Salamun iddedikah talba twila ħafna u b'offerti diversi, Alla kellem is-Salamun ta' kien u għallu din id-dar li tibnejt se tkun dar tat-tal għal ġnus kollha. U Ġesu kif sabu t-tempju? Sabu suq tan-negozji. L-iskop li għalfejn imbena t-tempju intilef għal kollox. Ġesu daħal fit-tempju għamel frosta mill-bula u beda jkeċċi l-barra li dak li qed jinnegozjaw jisfruttaw lill-foqra billi jbijawlhom il-ħamiem jew il-ħrief bi-prezz 4 darbiet iżjed minn normal. Ġesu għalhekk naraw fir-rwol profetiku tiegħu li qed jesprimi żelu u l-unur għall-glorja tagħna. Akkost li jkun mwarrab, akkost li jkun majjar, akkost ma jkunx aċċettat l-azzjoni tiegħu. Ġesu wera li l-ewwel qabel kollox l-unur tagħna. L-ewwel qabel kollox Alla jeħtieġ li jkun imweġġaħ, speċjalment min-nies li kienu jippretendu li huma l-poplu tagħna. Ġesu qalilhom intom id-dar tiegħi għamiltuha għar tal-ħallelin. Situazzjoni ma fil-bidu rekordjata Ġwanni kapitlu 2. U qabel fil-ġimgħa ta' qabel ma miet Ġesu reġa' nadda it-tempju. Profeta li m'għandu ebda ambizzjoni f'ħajtu ħlief li jara li se Alla onorat u mweġġa'. Kif infatti għallimna stess biex nikollu. Missiera l-ismawiet l-ewwel ħaġa li żed ħaġa importanti, priorità fuq kollox jitqaddes ismek. Dan huwa l-profeta ġenwin illi akkost li jitlef l-unur tiegħu, akkost li jkun imsettlaħ, irroftat, mislub, kif infatti ġraw li Ġesu Kristu. L-unur tagħna jiġi l-ewwel. Ġesu matul il-ministeru tiegħu wkoll naraw fir-rwol profetiku tiegħu filli espona kixef l-ipokrezija tal-mexxejja reliġjużi ta' dawk kollha li bl-Ingliż jgħidulhom phonies illi qegħdin jippretendu ma xi ħaġa li jaqgħu mhumiex. Ma Alla li jara l-qalb, Alla li jara il-motivi u l-intenzjoni tal-bniedem. Ġesu wkoll ma beżax li kritika il-fissazzjoni ta' dawn in-nies li kienu intilfu fuq dettalji żgħar u nsew il-messaġġ bażiku tal-Bibli li kien ħobb
il-molera tiegħek qalbek kollha, bruħek kollha, qalbek kollu, moħħok kollu. Ġesu kellu bżonn jerġa' iġib lill-poplu lura fit-triq tajba. Bħalma qalilhom Ġeremija fl-Antik. Duru u morru fil-modijiet antiki għax hemmhekk issibu l-mistriħa ruħhom. Ġesu kull darba il-Farizej u sħabhom li kellhom dawn ħafna tradizzjonijiet, ħafna invenzjonijiet umani, Ġesu ħada qatta bla ħabel kontrihom. Qatta bla ħabel. Mingħajr ma qies ir-reputazzjoni tiegħu, Ġesu qal il-kelma talla l-Iskrittura mqazza għandha tieħu priorità, awtorità suprema fuq kull ma nagħmlu, fuq kull ma nagħmlu. Mattew 7, vers 9, araw kif ikellimhom f'dan il-każ. Għalilhom intom qegħdin twarbu għal kollox il-kmandamenti tagħna biex iżommu t-tagħlim tagħkom. ċaħġa qegħdin narawha lampant illum, tanti komuni, sansitra anke fil-Knisja Evanġeliċi. Għandna tradizzjonijiet tagħna li maħniex kuraġġjużi biżżejjed illi ngħidu dawn m'għandhom ebda sapport fl-Iskrittura mqazza, ejjew warbuhom. Ejjew inkeċċuhom il-barra. Intom twarbu għal kollox il-mandamenti tagħna biex iżommu t-tagħlim tagħhom. Ma seqal weġġaħ nisegħu l-ommu qed jagħtuhom każ sempliċi. Imma tejjek wieħed jgħid il-missjur jew l-ommu dak li bih tista' tkun mejjun minni huwa għodja lill-Alla, ikun ħieles. Prattikament qegħdin jgħidu m'hemmx għalfejn tobdi l-kmandamenti li tweġġaħ nisegħu l-ommu. Jekk froppatejnu finanzjarament, il-logħodja finanzjara tiegħek tagħtiha lid-Tempju biex ikun mantenut il-Tempju. Ma tħolluh jagħmel xejn iżjed għal missjura l-ommu. Billi tagħmlu bla sewi il-kelma tagħna bit-tagħlim tagħkom jintom tagħlimtu. Ma ħafna wejx bħal dawn li tagħmlu. Mhux sempliċement dik, ma ħafna. Ġesu ma setax jittollera. Ma setax jissapporti. Meta jara il-kelma tagħna imwarba biex jonoraw il-tagħlim tagħhom. Għamiltu bla sewi il-kelma tagħna bit-tagħlim tagħkom intom tagħmlu. Kultant aħna ngħidu ma faċli tikkritika, faċli tgħajjar, ħalli tgħajjir. Meta hemm tgħajjir biex dak li jkun iżżabilhu u tiddisprezzah mod. Però meta qiegħed ħalli dak tbeżbżu bl-imħabba biex jirrealizza l-isbal tiegħu. Ġesu dejjem hekk. Dejjem anke fl-ar twiddib jew fl-eqqel twiddib tiegħu, Ġesu dejjem aġixxa bl-imħabba. U naraw infatti imnikket kemm il-darba. Bali u dispjaċini meta ra il-kondizzjoni mitlufa ta' dak li rrifjutaw mill-lied. Ġesu ma kienx sempliċement xandar il-kelma mingħajr emozzjoni, mingħajr ma jħoss għall-poplu. Kemm il-darba għall-poplu u ikkonsidru bħal naċ mingħajr raj. Tassarhom, temaħħom, għallimhom il-kelma. Dan il-profeta għal-Palla illi iva jurina illi Alla huwa mnikket meta l-bniedem jibqa' il-bogħod minnu. Fil-Vanġelu ta' Luqa, kapitlu 13, vers 33. Ġesu qed jgħid jiena jeħtieġ li nimxi llum u għada għandi ċertu xogħol x'nagħmel kuljum ta' wara wkoll. Għax ma jistax ikun il-profeta jinqered barra minn Ġerusalem. Għax huma qed jgħidulu warraq minn hawn xi li d-doktor. Ġesu għalilhom jiena l-missjoni tiegħi naf x'inhi u dik il-missjoni beħsib niwettaq. Għax ma jistax ikun il-profeta jinqered barra minn Ġerusalem. Ġerusalem, Ġerusalem, li toqtol il-profet u tħaġġar dawn li jintbagħtu. Kemm il-darba li tiġma' il-uliedek flimkien bħalma tiġieġa tiġma' il-fliles tagħha taħt il-ħajja u int ma ridx. Għal Ġesu qed jesprimi is-soqa, l-ispeċil tiegħu. Minkejn l-isforzi kostanti tiegħu biex jirbaħ in-nies, biex jirassaqhom li Alla, il-poplu baqa' qiebes. U din naħseb jiena wkoll hawnhekk għandna lok fejn aħna
Mhux sempliċement ngħaddu l-kelma, mhux sempliċement li inxandru l-Vanġelu, ngħaddu l-fuljetti u bħalli kieku daqshekk. Fejn qalbna? Qalbna tħoss għal nies mitlufa? Għendik il-modri, għendik il-simpatija. Kapitlu 19, vers 41, Ġesu infatti għawek jgħidilna li meta orob lemaħ il-belt ta' Ġerusalem u bekka għalja. Maġina ċen. Ġesu li għamel mirakli u għadda ħafna ħin f'Ġerusalem. Wasal it-tmiem meta ikun is-sakrifikat. U xorta l-belt għadha kontriħ. Ġesu bekka għalja. U għal bil-qal, kieku għaraft intu kol, għal-inqas f'dan il-jum tijek, kien jum ta' opportunità, għalla batilom il-Messija, illi mill-bidunet ħabar anke l-Adam u Eva nisel il-mara għal sħabra s-ser, u permezz ta' Abram, Iżajja u l-bqija għal-ilom dwar il-Messija. U issa ċaħdu, kieku għaraft intu kol, għall-inqas f'dan il-jum tiegħek il-ħwejjeġ li jeħtieġu għal-ġid tiegħek jew għas-sliem tiegħek. Immissaħ bewna. Huwa profeta b'qalbu maqsuma. U profeta li huwa totalment dispjaċut għall-lebusija tal-qalb tal-bniedem. Xi ħaġa li meta naqraw il-Ġeremija nafuh bħala il-profeta li jibki. Kellu għalfejn jibki Ġeremija. Darba għaroli kieku rasi kienet ilma. U għajnejja għajn ta' dmuħ biex nibki naru lejl għal maqtulin ta' bint il-poplu tiegħi. Ġeremija kien jagħtina ħjiem ta' xi ġifieri li tkun tħoss għal nies mitlufa. Għal nies li jafu l-verità u mhumiex mexjin f'dik il-verità. Ma warbuha. Ġesu jurina l-qalb tagħna. L-affezzjoni tagħna. Għalla li jifraħ għal mitnef wieħed illi jindem u jdur leħ. Ġesu huwa il-profeta kbir bir-raġuni il-għaliex matul il-ministeru tiegħu Ġesu kellu biċċa xogħol enormi. Fis-sens illi għallimna mhux biss in-nies ta' żmien u għallimna wkoll. Għallimna illi hemm affarijiet li huma importantissimi. Hemm affarijiet li huma importanti ma' affarijiet li huma inqas importanti. U ma rridux jiġrilna li aħna nintilfu fil-ħmerijiet u ninsew dak li huwa verament importanti. Għanħabda nagħmlu ħin kollu. Ġesu dejjem enfasizza it-tagħlim etiku. X'suppost aħna quddiem Alla. Aħna suppost ħlejja illi l-Alla narfuh, qegħdin ingawduh, mexxin f'xirka miegħu fuq bidjenza grata għal favur u l-grazzi tiegħu illi hu wera magħna. Ġesu dejjem enfasizza l-ġustizzja, ir-ridusija, il-fedeltà tagħna mal-Alla, l-imħabba, l-ħmiena. U l-Fariżej qalilhom intom tiffissaw biex tagħtu lexu fuq il-kemmun u fuq in-nagħliq u fuq il-ħabaq, fuq affarijiet ħmerijiet prattikament. U nsejdu il-weġ il-kbar tal-liġi, il-ħniena, il-ġustizzja u l-fedeltà. Għandna bżonn lil Ġesu bħala profeta biex dejjem iżommna mexjin f'dik it-triq id-dritta. Ma nisvijawx darba illi Fariżej qalilhom marru tagħlmu x'hemm miktub. Ħniena rrid u mhux sakrifiċċju. Illum tal-jom ir-reliġjon tagħhom kienet sakrifiċċju. Fis-sens li għandhom il-liġijiet ċeremonjali, ta' kif jagħmlu sakrifiċċji fit-tempju, eċċetera, li josservaw il-festi u x'jieklu u dal-affarijiet kollha li prattikament Alla kien jaf dak l-affarijiet għad spiċċaw. Kienu del ta' kwex tajba li kellhom jiġu fil-Kristu Ġesu. Ġesu dejjem enfasizza l-ħniena. U wera l-ħniena tagħna. U rija, u wassalina l-ħniena tagħna. Ġesu fit-tagħlim tiegħu bħala profeta wkoll dejjem ipproklama, infatti dan kien is-suġġett
favorit tiegħu. Kif konna nagħmlu statistika fuq xiex tkellem dak ta' Ġesu Kristu dwar is-salta tagħna. Ir-renju ta' Alla fil-qalb tal-bniedem li Alla jaħkem bid-dritt għax huwa l-ħallieq. Jerġa' aktar minn hekk għax huwa l-feddej tagħna. Jaħkem fil-qlubna. Ġesu kollu mill-bidu sa tmiem il-misteru tiegħu, anke meta qiegħed quddiem Pilatu, u għallu inti sultan. U Ġesu għallu s-salta tiegħi mhix ta' id-dinja. Jekk is-salta tiegħi ta' id-dinja, il-sudditi tiegħu kien jiġġieled. Imma issa s-salta tiegħi mhix id-dinja. Salta ta' Kristu hija salta ta' verità, salta ta' sliem, salta ta' ġustizzja. Salta li aħna narfu lil dak li għamilna, lil dak li sawwarna fuq xbija tiegħu. U Ġesu dak li proklama, dak li xandar. Jekk għandna nduru għal-kritika tiegħu fuq il-muntanja. Kemm il-darba jsemmi is-salta tagħna. Mattew 5 vers 3 jibda biex jgħid imberkin mill-foqra fl-ispirtu. Dak huma falluti spiritualment, dawn huma l-impjega, dawn huma n-nies li lesti li jirċievu il-bontà u l-ġenerożità tagħna. Imberkin il-foqra fl-ispirtu għax tagħhom jassaltna ma' sfrawiet. Jekk ħaborru quddiem Alla jidrinna li aħna qegħdin nagħmlu xi favur għax tant qegħdin nobduh. Le, quddiem Alla fallut. Taf li nbidlem, taf li inti kundannat. Ġesu qal ta' dawn is-salta tagħna. Ikompli jgħid ukoll imberkin dak huma persegwitati minħabba ġustizzja għax tagħhom is-salta tagħna. Għal darb'oħra Ġesu qiegħed jidderġina x'suppost hemm predominanti f'ħajjitna. X'suppost hemm illi ta' bilħaq jagħtina sens ta' direzzjoni fil-ħajja tagħna. Is-salta tagħna. Is-salta tagħna. Vers 19 jgħid kull min jikser wieħed minn dawn l-iċkajt mandamenti u jgħallem il-bnedmin hekk jissejjaħ liżgħar fis-salta nasfawiet. Iżda minn ħarishom u jgħallimhom jissejjaħ kbir fis-salta nasfawiet. Is-salta tagħna ġifieri hija il-fatt li aħna qegħdin nirrispondu għall-imħabba tagħna illi nobduh. Illi nobduh għal-ġid tagħna aktar minn hekk għall-glorja tiegħu. Ġesu jkompli ngħidilkom illi jekk il-lajxien tajjeb tagħkom ma jkunx akbar mill-lajxien tajjeb tal-Iskribi u tal-Fariżej, ma titlub xejn fis-salta nasfawiet. L-istandard ta' Ġesu huwa għoli, huwa kważi impossibbli nilħquh. Nilħquh biss bil-grazzja tiegħu, illi hu jagħtina l-abilità biex nkunu ċittadini degni tas-salta tiegħu. Ftit aktar quddiem Ġesu jkompli biex jgħid. Meta niġu biex nitolbu, għax nitolbu? Tiġi saltnatek. Tiġi saltnatek waħda mill-prioritajiet ta' ħajjitna li nixtiequ li saltna li Ġesu beda u inawgura fil-Ministeru tiegħu li bħalissa qed tikber u qed tilħaq il-ġnus kollha li din tiġi fil-milja u l-perfezzjoni tagħha. Fil-ħadd ta' żmien tiġi saltnatek. U fil-frattemp Ġesu jgħidilna fitxu l-ewwel is-salta talla u l-ġustizzja tiegħu. U dar wejjeġ kollha jistitulkom. Kultant aħna nagħmlu bil-maqlub. Nfittxu l-ikel, nfittxu l-ilbies, nfittxu s-suċċess, nfittxu l-fama, nfittxu kollox. Li fis-salta talla. Ġesu qal kontra, l-ewwel fitxu s-salta talla. U Alla fil-ħnietu u fil-fedeltà tiegħu jara li żgur ma jonqosthom xejn. Dak li huwa ta' bżonn għal ħajjithom. Ġesu s-salta tagħna kienet kollox. Kienet kollox. Il-pritka tiegħu jaraq billi jgħid, mhux kull min jgħid li mulej jidħol fis-salta nasfawiet, imma dak li jagħmel ir-rita ta' missieri li hu fis-sfawiet. Profeta ta' bilħaq. Profeta ta' bilħaq illi mhux lest illi jiżvijana jew qarraq bina billi jikkonfortana u jgħat jgħidilna iva x'għandna bnedmin u dgħajfin. Le. Ġesu jaf li Alla jagħti grazzja biex jaħfrinna u biex ukoll nobduh. U għandhom mhux sempliċement li tajt mulej. Imma wkoll tagħmel il-volontà tiegħu tagħmilha regolarment, kuljum, konsistentament. Biffer. B'rispons għal li inti qed tifhem li Alla
flok ma abbandonak, flok ma kastigak. Ħafiltek. Finalment, naraw kif Ġesu bħala profeta kien predikatur tal-Indija. Il-profeti jekk taqraw fit-Testament il-Qadim sikwit isejħu lin-nies duru lura lejn Alla. Tafu għal-verità. Ma seqalilkom. Tafu x'inhu l-patt ma' Alla. Jien u l-Alla tiegħek għax nixrab mill-art tal-Eġittu. Alla mela salva lill-poplu ludi. Mela ma jkollkomx Alla toħra qudiemi. Tagħmlu aktar x'bja minn quxxa. Tipprofanawx ismi, ħasu s-sibt. Weġġaħ il-nisja kollok, la tisrax, la tox, la tiznix, tgħid ħaġa oħra. Tixri xwejn xogħol oħra. Dak l-patt li Alla minnana. Wera ħnina tiegħu u jridna nirrispondu għal dik. Il-poplu sekwit kien jinsa. Kien jaqbad jadura Alla tfolot, Ashterot, Baal, jibni tempju jew santwarji l-għawlin, jadura x-xemx u l-qamar l-kwiega, poplu ludi da. Għalej batanu l-profeti, duru lura lejn. Indu. Għax Alla meħux bieċi bit-telfin ta' għasin, ma l-bnidem jindem. U ġiswa għamil l-istess. Ġiswa għamil l-istess mill-bidunet. Għala izmien, indmu għax orbot is-saltna ta' Alla. Alla jridna illi aħna nirreaġixxu, illi aħna nirrispondu għal bxara t-tajba tiegħu. Kif bl-indiema, jisu jekk intom ma tindmux tintilfu l-bħara. Xi nies qed insemmulu bit-traċedja tat-Torri ta' Silwan waqa' qatel 18 ruħ, jew Pilatu kien hemm il-lut qed joffru s-sakrifiċċju mal qatilhom. Traċedji kbar fi żmienhom stess. Ġesu qal, tasbu dawn illi kienu nies eħsen mill-qeta nies Ġerusalem? Le, ma ngħidulkom, jekk intom ma tintmux, tintilfu bħala. Ġesu, iwissina issa li għadu ċ-ċans. Issa li għatana l-opportunità. Is-sejħa l-indiema, jassejħa l-ħajja. Jassejħa l-ħajja, jassejħa biex aħna ndur mit-tnub li qed joqtolna sabiex insibu il-ħajja vera fil-tnub Ġesu. Tarfu l-Ġesu bħala il-profeta. Qiegħed tarfu fis-sens mhux intellettwalment, imma qiegħed attwalment taħt l-awtorità tiegħu. Illi dak il-messaġġ, dak il-kliem li Ġesu waslilna qiegħed għall impatt f'ħajtek, impatt dirett u impatt li tista' tħossu bidejk. Dik l-mistoqsija tiegħek. Fi Ġwanni 12, vers 50, Ġesu jgħid, jiena naf illi l-ordni ta' Alla l-missier hija l-ħajja ta' dejja. Għalhekk, kull ma nitkellem, bħalma qal il-missier hekk nitkellem jien. Ġesu ma vvinta xejn, ma qara xejn minn żmiedu, ma vvintax xi messaġġ sawru kif derru, imma dak li taħ il-missier jgħid dak qal. Dak kollu u xejn lief il-kelma il-ju irċieva minn Alla biex iwaslilna. Allura qed tarfu Ġesu bħala profeta. Dik l-ewwel ħaġa. It-tieni, qiegħed tisma' leħnu kuljum. Il għaliex jekk Ġesu huwa ta' bilħaq il-profeta u inti qed tafu bħala l-profeta, ismgħu kif jitkellem Ġesu. Fi Ġwanni 10 vers 4. Meta nxabel nnifsu ma' raj u d-disċipli ma' naċ. Ġesu jgħid illi ir-raj joħroġ in-naċ tiegħu. Imur qudiemhom. U in-naċ timxi warajh. Għax jafu leħnu, jafu il-leħen ta' Ġesu narfuh. U barran ma jmurrux warajh. Iżda jħarbu minnu għax ma jarfux leħen il-barran. Il-Kristjan tarfu il għaliex joħobb it-tagħlim ta' Ġesu. Joħobb jozzu. U jara illi ħajtu qed tiġi trasformata, qed tiġi mibdula progressivament. Skont dak it-tagħlim il-ħallina Ġesu, akkost li nsofru, akkost li nkun ħalfu prezz. Il-kelma
ta' Ġesu fija valur. U din qed mistoqsija tiegħi. X'valur qiegħed tpoġġi fuq kliemu? La darba Ġesu huwa l-profeta kbir, il-profeta finali tal-Alla. X'valur x'siwi qed tara fi kliemu? X'siwi qed tara fi kliemu? Huwa kliem li inti tista' tdawru, tawġu, żejnu, iġġantu, tillimaħ, tirranġaħ għas-sitwazzjoni tiegħek. Jew huwa l-kliem kif huwa tijolna u jinirqgħod taħtu. Meta Ġesu saqsa l-tixxika għalhom intom ma tridux tmorru intom ukoll vera. U Pietru għamel suqal, muli għand min imur. Int għandek il-kliem daħal ta' dejjem. U aħna nemmnu. U żgur li inti dak il-Messija b'nalla l-ħajja. Pietru huwa wasal dik is-sitwazzjoni ma kienx qed jifhem kollox, ċertament. U kien jaf il-Ġesu ta' Nazaret min għandu irid il-ħajja. U jinsab dipendenti għal kollox fuq. U l-kliem li kien qed jisma' min għandu għalkemm ħafna darba kien kliem diffiċli. Kien kliem diffiċli. U Ġesu għalhom tridux tmorru intom ukoll. Għalilhom meta ħafna nies li kienu qed nisegwuh dakinhar telquh. Telquh. X'valur qed tara? Qed tara valur fi kliemu sakemm inti tkun komdu bi kliemu? Jew ħalli l-kliemu li jirrenja u jaħkem fuq. Ġwanni 12, vers 140, Ġesu ma jistax jgħid aktar ċara minn hekk. Min huwa Rabbi? Min huwa Rabbi? U ma jilqax kliemi. Għandu wieħed jagħmel ħaq minnu. Il-kliem li jingħad dan jagħmel ħaq minnu fl-aħħar jum. Ġesu qed jorbot id-destin finali ta' kull wieħed waħda minnha. F'aħħar l-infern jew il-ġenna. Ġesu qed jgħid kollox jiddependi fuq kliemu. Tilqawx jew le. Ħaġu simgħu. Min huwa Rabbni ma jilqax kliemi. Għandu wieħed jagħmel ħaq minnu mhux Ġesu qed jgħid prattikament mhux jagħmel il-ġudikaħ. Il-kliem li diġà għadd. Il-kliem li diġà wassalt lid-dinja kollha. Għandu wieħed jagħmel ħaq minnu. Il-kliem li jingħad dan jagħmel ħaq minnu fl-aħħar. Jalla l-kol kemm aħna. Tal-ismajna tal-għodu nirriflettu sew il-għaliex Iva. Ġesu ma jikdibx. Ġesu waslilna l-messaġġ. Ma jtietilna dak il-messaġġ huwa determinanti, deċiżiv għad-destin finali tiegħek. Jiena d-deċiżjoni tiegħi diġà ħadha. Bil-grazzi tal-Alla naf jiġi xi. Ġesu jagħtini l-ħadda dejjem. Jagħtina l-abilità li nsegwih. Minka u nittama li dik ukoll. Tasab xtiequ dik id-deċiżjoni bħal ma Mosè poġġielhom fl-antik. Qed ipoġġu qudiemkom il-mewt u l-ħajja. Għaslu l-ħajja. Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now I'm found. Was blind, but now I see. I once was lost, but now I'm found. Was blind, but now I see. I once was lost, but now I'm found. Was blind, but now I see. I once was lost, but now I'm found. Was blind, but now I see. I once was lost, but now I'm found. Was blind, but now I see. I once was lost, but now I'm found. Was blind, but now I see. I once was lost, but now I'm found. Was blind, but now I see. I once was lost, but now I'm found. Was blind, but now I see. I once was lost, but now I'm found. Was blind, but now I see. I once was lost, but now I'm found. Was blind, but now I see. I once was lost, but now I'm found. Was blind, but now I see. I once was lost, but now I'm found. Was blind, but now I see. I once was lost, but now I'm found. Was blind, but now I see. I once was lost, but now I'm found. Was blind, but now I see. I once was lost, but now I'm found. Was blind, but now I see. I once was lost, but now I'm found. Was blind, but now I see. I once was lost, but now I'm found. Was blind, but now I see. I once was lost, but now I'm found. Was blind, but now I